20th Century Fox xandret l-ewwel trailer uffiċjali tal-film Assassin's Creed li partijiet minnu inġibdu f'pajjiżna. Fil-fatt ġa mit-trailer nistgħu ninnutaw xeni miġbuda s-sena li għaddiet fil-Belt Valletta, partikolarment fit-triq il-merkanti. Il-film jitratta l-istorja ta' Kellum Lynch, interpretat mill-attur Michael Fassbender, li permezz ta' teknoloġija rivoluzzjonarja li tiftaħ l-aċċess għal memorji ġenetiċi jesperjenza l-avventuri tal-antenat tiegħu Aguilar fi Spanja tas-seklu 15. Kellum hawn jiskopri li hu dixxendent ta' soċjetà sigrita, l-assassini, u jiġbor ħafna erf u abbiltajiet biex jiġġieled l-organizzazzjoni oppressiva tat-Templari fil-ġurnata tal-lum. Fassbender, l-attur ewlieni, ħadem films bħal 12 Years a Slave u Steve Jobs li għalihom irċieva nomini għal Academy Awards, BAFTA u Golden Globes, filwaqt li rebaħ diversi unuri oħra. Flimkien miegħu fil-film hemm Marion Cotillard, rebbieħa ta' diversi unuri fosthom Academy Award. Il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech innota kif pajjiżna qiegħed u biħsiebu jkompli jattira l-interess ta' kumpaniji internazzjonali tal-films hekk kif joffri pakkett ta' inċentivi tajbin ħafna f'dan is-settur. Assassin's Creed kien wieħed mill-blockbusters li nħadmu f'Malta fix-xhur li għaddew. Minn barra li ġenera ħafna xogħol u ħalla impatt kbir fuq l-ekonomija ta' Malta, huwa film li naħseb li fuq livell internazzjonali jiġġenera ħafna interess u jidher li fil-box office se jkollu suċċess kbir ukoll. Il-film Assassin's Creed li f'diversi siti kien stmat li se jiswa bejn 150 u $200 miljun mistenni jibda jintwera fis-swali taċ-ċinema fil-21 ta' Diċembru ta' din is-sena.